Fil-Partit Nazzjonalista qed issir pressjoni kbira fuq il-kap Bernard Grech biex jagħmel tibdil fil-mod kif huma assenjati dekasteri lill-membri tal-grupp parlamentari. Dan ħabbretu l-Gazzetta Kulħadd li osservat li minkejja dan Grech ma jidhirx wisq entużjast li jċaqlaq l-affarijiet għax kull mossa li jagħmel qed tispiċċa toħloqlu aktar problemi milli solvilu. Minkejja dan f'dan il-każ ukoll jaf ikollu jagħmel dak li ma jixtieqx. Albert Buttigieg issa ilu ġimagħtejn laħa post Robert Arrigo fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista, iżda s'issa għadu mingħajr dekasteru. Dawk li jridu ir-reshuffle qed jużaw din l-okkażjoni biex jippressaw lil kap ħalli jagħmel il-bidla li jridu. Il-Gazzetta Kulħadd irrapportat li hi informata li din il-pressjoni ilha timmonta minn meta ġie ppubblikat id-dokument nazzjonalista ta' qabel il-baġit. Fil-fatt il-pressjoni fuq Grech qed isir bl-argument li l-oqsma l-aktar importanti għandu jħallihom f'idejn min tassew jifhem u għandu l-esperjenza. Fil-mira prinċipali hemm Jerome Caruana Cilja, il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Finanzi li falla bil-kbir fl-ewwel test tiegħu. Lil Grech qed jgħidulu xi żball kien li neħħal lil Mario De Marco biex minfloku daħħal lid-deputat Caruana Cilja. Beppe Fenekadami ma qatx lura milli għaddi battuti pubblikament, anki jekk ma semmix speċifikament lil Caruana Cilja. F'intervista fuq ir-radju li kellu s-sibt, Fenekadami qal li kien żball li Bernard Grech ħalla lil Chris Said, lil Mario De Marco u lil Carmelo Mifsud-Bonnici mingħajr dekasteru. Fenekadami iżda ma waqafx hemm għax qal ukoll li jippretendi li s-sitwazzjoni tiġi rimedjata. Naħseb deċiżjoni żbaljata u nittama li dik il-ħaġa tiġi raġata. Naħseb li kien żball illi dawn it-tliet persuni ma għamilhomx kellima ma tgħumx dikasteru. Naturalment kien hemm loġika, però naħseb huwa żball illi aħna nippruvaw fil-politika tagħna ma nipproteġux, ma niftaħrux bil-legat tal-Partit Nazzjonalista. Il-miġja lura tal-fazzjonijiet ta' żmien il-gvern ta' Lorenz Gonzi fil-qalba tal-politika isa grosan tal-grupp parlamentari li poġġa lil Grech fis-siġġu ta' kap. Saħansitra Chris Said issa daħal bħala President ta' Dialogu Soċjali filwaqt li għar-riċerka politika ġabu lil Maryanne Lawri għażla diretta tad-deputat Carola Aquilina wieħed mill-privileġġjati ta' Lorenz Gonzi. Biex jipprova jpaċi din il-ġimgħa Bernard Grech ħareġ jgħid kemm hu tajjeb Lorenz Gonzi għall-President tar-Repubblika. Iżda jaf li anke dikjarazzjoni bħal din mhux se tkun lu biżżejjed.